L-imsida taħt tmexxija Laburista tħalli tiftelqa kbira. Madwar 70% tat-toroq għadhom ma tranġawx, hemm bankini fi stat perikoluż, għassa magħluqa bla ebda alternattiva, popolazzjoni li dejjem qed tikber, 7 snin bla skola primarja u dar tal-anzjani li ilha 3 snin ma tiffunzjona. Lista ma tispiċċaqat li qed twassal għal sfidi kbar għar-residenti tal-lokalità, bi gvern Laburista li jabbandunhom kompletament. Konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-koordinatur tal-Partit Nazzjonalista tal-Kunsilli Lokali Charles Bonello intqal li l-Partit Nazzjonalista għandu qatta proposti li lest jimplementhom għal ġid tal-imsida la darba l-votanti jagħtu l-fiduċja tagħhom li kandidati tal-Partit Nazzjonalista. Partit Laburista illi huwa niexef mill-idejat lokali li jistgħu jsiru mill-kunsilli lokali li suppost huma awtonomi u Partit Nazzjonalista illi darba wara l-oħra noħorġu b'viżjoni li tgħin lill-misidjani fil-kwalità tal-ħajja tagħhom. Fost il-proposti li preżenta l-Partit Nazzjonalista l-imsida hemm il-proġett tal-flyover jitlesta fl-inqas żmien possibbli b'differenza għal diversi proġetti oħra madwar pajjiżna kollu. Rapporti li ssir żona rikreattiva quddiem il-Knisja li l-iskola primarja tibda tilqa l-istudenti minn ġdid u tinfetaħ minn ġdid id-dar tal-anzjani. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-Kunsill Lokali tal-Imsida.